Il-ġimgħa servizz pubbliku hija ġimgħa li wkoll fejn inti ssir taf aħjar u tara kif naħdmu biex is-servizzi jkunu dejjem miegħek. F'sena straordinarja minħabba l-imxija tal-coronavirus se nkunu qed nirringrazzjaw lil min kien fuq quddiem f'serata ta' rikonoxximent. Se jkollna wkoll attivitajiet oħra fosthom kunċerti, konferenzi u laqgħat ma' stakeholders li se jsiru virtwalment fuq il-paġna Facebook ta' servizz pubbliku. Dan kollu mill-ġimgħa 18 sal-ġimgħa 25 ta' Settembru. Il-ġimgħa servizz pubbliku 2020. Servizz pubbliku dejjem miegħek.